Low, very low incentives for dei compagni. psychological affairs. I mean, your end,
怎么了你？我瞎了。
Apel kollha, Da, ankun lest. ma fatawx qampina għada. Issa nieħdu ħalli. Ma rajtix. Issa ma Ma kull darba li għatlu ċaħġa, Ħudu pasla. Għadet il-għamur nisnejb il-college. Ejwa, ħudu pasla, ħudu pasla.
كمان على الفوق لا نسيت خمية
sola. Half sola. Half sola. Imma mhux mill-ħelin. Ejja quddiem. Ejja quddiem. Fejn Għatina nitolbu l-qimu l-mister tal-ġisem u t-tentiet, et li nħossu fina bla-edu ta' reprezentanti dwati, inti dejxu stanna għaddejjem ta' dejjem. Tolbu fl-imkien ikun minn bieħ Alla, minn bieħ l-isem għal-Tesmija, minn bieħ Ġesu Kristu verwalla minn bieħ l-isem ta' Ġesu, minn bieħ għal-qalb għansa tiegħu, minn bieħ l-idem għaziz tiegħu, minn bieħ Ġesu Santissimo Sakrament tal-Altar, minn bieħ l-Spiritu Santu Paraclet, minn bieħ tal-Biro Alla Marija Santissima, minn bieħ tal-Anza Immacolata Konċezzjoni tagħha, Imbirek il-Klubra Giustafa Mistana, Imbirek il-Santa Maria Verġi Om, Imbirek San Giuseppe Russa Stissinu Tagħha, Imbirek Alla Flaġġ il-Qafissin kollha tiegħu.